B'effett millum it-2 ta' Awwissu, il-liġi Maltija qed tintroduċi drittijiet ġodda li jassiguraw kwalità ta' ħajja aħjar lill-familji Maltin u Għawċin. Il-liġi tinkorpora 4 drittijiet: l-10 tiem leave tal-paternità, il-leave ta' 4 xhur għall-ġenituri li xarejn minnhom se jkunu mħallsa, 5 tiem leave tal-carers u dritt tal-flessibilità fuq il-post tax-xogħol. Millum il-Gvern ħabbar ukoll li ġurnata mill-5 tiem tal-carers leave lil ħaddiema tas-settur pubbliku se jħallasaw. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDL Lul qal li dawn id-drittijiet il-ġodda huma mirati biex joħolqu bilanċ bejn ir-realtajiet ta' min iħaddem u l-impjegat. U għasqar li dawn id-drittijiet huma biss il-bidu u li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jibni fuqhom biex il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema jibqgħu dejjem jitjiebu. Illum hija ġurnata storika għal żewġ affarijiet. Illum daħlu fis-seħħ id-drittijiet u l-benefiċċji l-ġodda li ħabbarna ftit tal-ġranet ilu fosthom il-parental leave, il-paternal leave, il-carers leave u dritt tal-ħaddiem li jitlob arranġamenti flessibbli ta' xogħol. Illum komplejna nżidu ma' dawn id-drittijiet u ħabbarna ġurnata leave biħlas minn dawk il-5 tal-carers leave għal ħaddiema tas-settur u s-servizz pubbliku. Waqt żjara lis segretarju Parlamentari Lul għamel lill-Mediterranean Insurance Brokers f'Ħal-Qormi, direttur tal-kumpanija Fiona Borch Lewis qalet li d-drittijiet il-ġodda li se jidħlu fis-seħħ se jikkumplementaw l-inċentivi li toffri Mediterranean Insurance Brokers biex tassigura bilanċ adekwat bejn ix-xogħol u l-familja. Hija laqgħet b'sodisfazzjoni d-drittijiet il-ġodda u qalet li dawn se jagħtu iktar flessibilità lill-ġenituri u lil dawk li jieħdu ħsieb lil qrabatuhom. L-impjegati laqgħu din il-laqgħa b'mod vera tajjeb, ġifieri kien hemm diskussjoni u anke mistoqsijiet diretti lil Dr. Lul. Inħarsu l-qudiem issa biex ovvjament nimplementaw din il-liġi fil-policies tal-uffiċċju tagħna u nkomplu nżidu ma' dak li kien diġà hemm bħala benefiċċji għall-istaff kollu tagħna.